Kienet posposta d-deċiżjoni dwar il-bini ta' ħajt fin-Nadur, dan f'każ li ilu fl-aħbarijiet diversi snin wara li l-Koppjavella minn Nadur Għawdex ilha tkun imċaħda milli tiżviluppa l-art tagħha għal dawn l-aħħar 12-il sena, dan minkejja d-deċiżjonijiet favurihom mill-qorti. L-Awtorità Maltija l-Ambjent u l-Ippjanar posponit id-deċiżjoni għall-ewwel ġimgħa ta' Settembru biex tipprova tasal għal soluzzjoni u tiddiskuti l-proposta li railings tal-Belveder jersqu b'1.5 metri. Dan biex il-pubbliku ma jkunx jista' jħares l-isfel fuq il-proprjetà tagħhom. F'kummenti ma' One News il-Koppjavella esprimiet id-diżappunt tagħha għal fatt li l-MEPA reġgħet ma ħadiċ deċiżjoni. Qalu li qed jistennew bħerqa li jibnu d-dar tagħhom fis-sit li jinsab f'żona residenzjali u f'żona ta' żvilupp, xi ħaġa li ilhom jixtiequha żmien twil. Intant fl-istess laqgħa l-MEPA approvat applikazzjoni għal bini ta' ċimiterju tal-Klip u l-Qtates, applikazzjoni ppreżentata mis-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Annimali Rodri Galdes fi frar li għadda. Iċ-ċimiterju se jkun ta' 1900 metru kwadru f'Taqali. Huwa mistenni joffri lis-sidien tal-annimali post fejn jistgħu jitfnu l-irmiet tal-annimali tagħhom. Fil-fatt iċ-ċimiterju se jinkludi inċineratur u tkun fl-għażla tas-sidien tal-annimali jekk jikremawx l-annimal u jieħdu l-irmiet magħhom id-dar jew le. B'kollox iċ-ċimiterju se jkun jista' jesa' madwar 11,000 karkassa li huwa biżżejjed biex jaqdi id-domanda nazzjonali. B'reazzjoni s-Segretarju Parlamentari Rodri Galdes qal li bid-deċiżjoni tal-lum daw kollha li jħobbu l-annimali se jkollhom post fejn jqegħdu l-fdalijiet tal-annimali domestiċi wara li dawn imutu. Żied li l-Gvern se joħroġ sejħa l-offerti fi żmien li ġej.